L-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil u l-Europarlamentari nazzjonalista David Casa ma attendewx għal mass meeting tal-Indipendenza. F'dawn l-aħħar sentej kemm ilu Delija kap, Simon Busuttil qatt ma attenda l-mass meeting li organizza l-Partit Nazzjonalista sabiex ifakkar l-indipendenza. Iżda l-ġimgħa filgħaxija barra d-Dar Ċentrali, lanqas David Casa ma attenda sabiex isegwi d-diskors tal-kap f'dak li kellu jkun mass meeting nazzjonalista. Simon Busuttil u David Casa huma żewġ esponenti ewlenin mill-fazzjoni li taħdem kontra Adrian Delija għax ma jemmnux li għandu jkun il-persuna li jmexxi l-Partit Nazzjonalista. Dan anki minħabba l-allegazzjonijiet serji li hemm fil-konfront ta' Delija, fosthom li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Fil-mass meeting kienet tinħassew li l-Partit Nazzjonalista għadu maqsum bejn il-fazzjoni Delija u l-fazzjoni Busuttil. Fid-diskors tiegħu Adrian Delija semma l-kapijiet kollha li kellu l-Partit Nazzjonalista mill-indipendenza l-hawn, imma ħalla barra lill-ex kap Simon Busuttil. George Borch-Olivier, Eddie, Fenek, Adami, Lawrence Gonzi. Minkejja li għal dan is-suppost mass meeting attendew deputati mill-fazzjoni Busuttil bħal Beppe Fenek Adami, Jason Azzoppardi, Kerla Kwelina u Terisco Modini Kakija, dawn ma tantx kienu entużjasti waqt id-diskors ta' Delija. Sabiex jintoġob ma' dawn id-deputati mill-fazzjoni Busuttil, Adrian Delija qal li se jniżżel in-nies fit-toroq u se jitkellem barra minn Malta kontra pajjiżna, kif kien jagħmel Simon Busuttil u l-Europarlamentari David Casa u Roberta Mezzola. Barra minn pajjiżna, fit-toroq ta' pajjiżna! Qabel Delija indirizza lil partitari nazzjonalisti s-Segretarju Ġenerali Clyde Puli li ġustifika t-telf elettorali tal-Partit Nazzjonalista billi waħħal fl-elettorat Malti għax qal li l-Partit Nazzjonalista ma fehmu ħadd. Forsi meta tkellimna mhux kulħadd femna mal-ewwel. F'Mejju li għadda taħt Adrian Delija l-Partit Nazzjonalista tilef l-ikbar żewġ telfiet elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. B'Adrian Delija u tmexxija wara din it-telfa organizzaw festi fqar sabiex jiċċelebraw il-55 sena mill-indipendenza. Festi li mill-fosos tal-Florjana saru barra d-Dar Ċentrali, b'nuqqas ta' ħeġġa mill-Partitari Nazzjonalisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.